Hawnhekk fil-Parlament Ewropew kull fejn tgħaddi tara xokk u kulħadd jistaqsina x'inhi l-ewwel nett ir-reazzjoni tagħna, imma t-tieni mistoqsija hija issa x'ser nagħmlu. Illum fil-Parlament Ewropew hawn għajta unanima biex il-Gvern Malti jagħmel xi ħaġa, iżda fl-assenza ta' dak biex il-komunità internazzjonali u l-forzi internazzjonali jgħidulna x'għandna nagħmlu biex il-ġustizzja ma' Daphne issir. Ma tantx hawn fiduċja fl-istituzzjonijiet Maltin u hija vera ħasra li il-mument kommoss li aħna rajna fil-Parlament Ewropew għadna ma rajniex f'Malta, għadna qed nistennew li jkun hemm sentiment nazzjonali mill-istat meta affaċċjati minn din it-traċedja minn dan l-assassinju. Il-messaġġ tagħna aħna maħniex ser nifqgħu dak li għamlet Daphne, il-vuċi tagħha ser tibqa' fil-vuċi tagħna kollha u ħanagħmlu dak kollu li hu fil-poter tagħna biex ġustizzja ma' Daphne u l-familja tagħha ssir.